Il-festival li qegħdin norganizzaw bħalissa jismu Linja Ħamra huwa l-ewwel darba li qed jittella dan il-Festival tal-Letteratura f'Għawdex. Huwa pjaċir tagħna li se nkunu qegħdin induru rħula differenti biex inwasslu l-letteratura b'modi differenti lill-Lawċin imma wkoll il-Maltin illi jiddeċiedu li jitilgħu Għawdex għal dawn il-jiem tal-festival li proprju se jsir fil-bidu ta' April. Linja Ħamra. Vjaġġ li wara 18-il sena mill-ewwel edizzjoni tiegħu se jwassal il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta f'Għawdex. Permezz ta' karozza ta' linja tradizzjonali, 5 awturi se jkunu qed jaqraw xogħlijiet f'posta irħula madwar il-Gżira Awċija. Bħala kittiba għal dan il-festival ħsibna li jkollna taħlita sabiħa ta' etajiet differenti, esperjenzi differenti, ġeneri differenti u għal daqstant il-kittiba mażula tagħna huma Charles Bezzina, Joe Camilleri, Elena Cardona, Corinne Zara u Trevor Zara. U allura għandna 4 kittiba Għawċin fil-fatt u kittib Malti li se jingħaqdu flimkien biex iwasslu l-qari u l-kitbiet tagħhom u anke l-performances tajjeb ngħidu f'dan is-sens ukoll lill-udjenzi tagħna ġvera. Xi ħaġa unika ta' dan il-festival hija fost l-oħrajn illi fil-qari ewlieni li se jsir fil-għaxijiet fl-1 ta' April u fit-2 ta' April se nkunu qegħdin nużaw tal-linja tradizzjonali illi se ddur irħula differenti biex hemmhekk naslu f'dawn l-irħula u nisimgħu dawn is-siltiet differenti jinqraw. Imma il-jumejn tal-festival huma wkoll mimlijin attivitajiet varji bħal mixjiet letterarji, qari li se jsir il-ġgantija wkoll u din ukoll għalina hija xi ħaġa speċjali ħafna. U fil-fatt minn barra li qegħdin naħdmu bħala Kunsill Reġjonali ta' Għawdex u Inizjamed qegħdin naħdmu wkoll pereżempju ma' numru ta' NGOs bħal Heritage Malta, Wirt Għawdex u Għawdex biex verament naslu fil-komunità biex ngħidu hekk u nwasslu il-poeżija u l-proża tant sabiħa illi għandna x'inwasslu. L-idea nibtet minn spazju meta analizzajna ftit il-kalendarju kulturali ta' Għawdex notajna li l-letteratura ma kienx qed tingħata daqshekk priorità u għalhekk ħsibna li nagħmlu dal-festival għal-kemm tal-letteratura u għal-festival tal-kelma wkoll. L-għan ta' dal-festival huwa li primarjament iwasslu l-letteratura kemm Għawċija u kemm Maltija lill-Għawċin kollha. Aktar minn hekk lan huwa li nibnu komunità wkoll ta' qarrejja u kittiba f'Għawdex. Naħseb waħda mill-iskopijiet ta' anke l-istrateġija kulturali li ħareġ il-Kunsill Malti għall-Arti li Għawdex isir dak li jissejjaħ hub kulturali. Fosthom ukoll li jirrisjedi kittiba fi ħdanu qarrejja eċċetera. Aktar minn hekk naħseb li wieħed għandu jipparteċipa u jieħu sehem għax kifet diġà isek ħanibnu komunità. Jiġifieri l-idea huwa li mhux ikun hemm l-awtur u l-udjenza, ma kemm jista' jkun jitħaltu bejniethom, kemm jista' jkun hemm dan il-sim ta' kliem li nisperaw iwassal mhux għal dal-Festival Letterarju biss, imma l-Festival Letterarju kull sena. L-aktar informazzjoni n-nies jistgħu jitliegħu fuq il-Facebook pages ta' Kunsill Reġjonali Għawdex u ta' Inizjamed u wkoll fuq il-website ta' Inizjamed u tal-Kunsill Reġjonali Għawdex.